Fis-6 ta' Diċembru f'jum San Nikola, it-tfal tal-iskola primarja tas Siġġiewi kellhom ġurnata differenti ferm minn dik tas-soltu. Bit-tradizzjoni li bdiet 17-il sena ilu, lebsin ta' abbatini, assissin tal-Grammastru Hompex u ta' San Nikola, it-tfal ħarġu purċissjoni bi statwa ċkejkna tal-patrun tas Siġġiewi San Nikola. Ħafna lil San Nikola jassoċjaw ma' Santa Claus, missier il-Miliet, kif tul ħajtu qassam ir-rigali bil-moħbi matul il-lejl. Kollhom innoċenza u bitbissima kbira fuq fommhom. It-tfal li ħadu sem f'din il-purċissjoni qalu ma' News li jinsabu fis-seba' sema li qed jerfgħu l-istatwa tal-patrun tagħhom. Ferħan u puri. Tajjeb u excited. Qed nieħu pjaċir u qed inħossni tajba għax qed nagħmel xi ħaġa. Ferħan. Tajjeb. Qed inħossni vera naqra xajja l-ewwel darba tiegħi u vera xitat. Tajjeb. Kburija. Ferħana ħafna għax xi ħaġa mhix tas-soltu darba f'sena u nieħu gost ħafna. Il-purċissjoni bdiet mill-iskola primarja u mxiet sal-pjazza tar-Raħal quddiem il-Knisja, mijiet ta' nies jimxu wara tfal. Biex ikomplu jżidu mal-ispirtu tal-festa, iż-żewġ banet Siġġiewin akkumpanjaw il-purċissjoni b'diversi marċi brijużi. News tkellem ukoll mal-kap tal-iskola primarja tas-Siġġiewi, Natali Saliba, li esprimiet il-ferħ tagħha l-fatt li wara sentin ta' pandemija qed terġa' tara l-tfal kollha maqudin biex itellgħu dan l-avveniment mill-isbaħ. Kuntenta ħafna, kuntenta tfal u kuntenta l-komunità Siġġiewija. Kollha ninvolvu ruħna fiha il-purċissjoni biex tkun daqsa kbira.